Eluf ta' Maltin u Għawċin fl-aħħar ġranet u ġimgħat batew sħana enormi u inkonvenjent kbir, hekk kif il-provista tad-dawl inqatet kemm il-darba. Iżda jidher li l-Ministru li propju taħta jaqa' s-settur tal-enerġija, Mirjam Dalli, donna mhux konxa ta' dan il-fatt. Skorretta tgħid li l-familja tikollhom ta' kuljum tuħ fl-elettriku. B'Mirjam Dalli tinsisti li l-qtuħ tal-elettriku naqas. Dan il-gvern naqqas il-qtuħ tal-elettriku. Il-Ministru Dalli biex tipprova tiġbor ġieħ il-gvern fl-isfond ta' dal-qtuħ kollu fil-provista tad-dawl qalet li l-gvern investa ħafna flus fl-enerġija. Li ġara minn 8 snin ilu sawnek fuq il-qasam tad-distribuzzjoni hija li dan il-gvern investa 130 miljun euro. Staqsejna allura kif tispjega kif wara dan l-investiment kollu għadu qed ikollna qtuħ regolari fil-provvista bil-Ministru Dalli twieġeb li dan seħħ għax skonti is-settur tal-enerġija huwa settur li jevolvi kuljum. Ridna wkoll inkunu nafu jekk il-Gvern Laburista hux se jagħmel xi ħaġa fuq is-serq fil-kontijiet tad-dawl. Ser li kien ikkonfermat mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali f'abbozz ta' rapport li tkellem dwar diskrepanzi fil-kontijiet tal-familji Maltin. Iżda jidher li din mistoqsija ma tantx niżlet tajjeb mal-Ministru li remiet għal kollox id-domanda li tmiss il-bwiet tal-familji Maltin u minflok għażlet li tinfex f'attakk politiku partiġan. U meta ma weġbitx jekk il-Gvern hux se jagħti lura l-flus lil poplu qed jinsteraq ta' kuljum fuq il-kontijiet tad-dawl, il-Ministru wieġbet b'dan il-mod. Ġifieri qed tikkonferma li se jibqgħu kif huma l-kontijiet u xejn. Naħseb li diġà rrispondejtek, mur ftit lura wara r-risposta li tajtek. Ma tlix li ħadd irrevedwhom, ġifieri qed nassumi li se Diġà rrispondejtek ta'. Ġifieri għamel tikkarrewind mbagħad u tsib ir-risposta. Kollox jindika li l-Gvern jinsab determinat li jibqa' jisraq lil poplu Malti u Għawċi fuq kull kont tad-dawl li jibgħat. Xi ħaġa li Gvern ġdid nazzjonalista huwa kommess li jirranġa immedjatament u aktar minn hekk li jrot lura l-flus li nsterqu minn Gvern Laburista fl-aħħar snin minħalq il-familji Maltin u Għawċin.